It-toroq Maltin reġgħu ħasdu ħajja oħra kif kmien il-ħadd filgħodu Casey Xiberras ta' 17-il sena minn San Pawl il-Baħar tilfet ħajjitha traġikament meta l-karozza li kienet fiha tilfet il-kontroll. L-inċident seħħ għal ħabta ta' 3 ta' filgħodu fi triqtu Muscat County fil-parti tas Central Link li minħatt tard tieħdok lejn ir-Rabat. It-tfajla kienet passiġġiera f'karozza ta' tip Chevrolet li xi raġuni tilfet il-kontroll b'riżultat illi ħabtet ma' ħajt u marblu. Dak il-ħin it-triq kienet ukoll imxarba bix-xita li għamlet fl-aħħar sigħat. Fl-inċident kienu involuti wkoll 2 persuni oħra, ġuvni ta' 20 sena minn San Pawl il-Baħar li kien qed isuq ix-Chevrolet u tfajl oħra ta' 17-il sena minn ħadd stess. Immedjatament fil-post waslu membri tal-Protezzjoni Ċivili, Pulizija kif ukoll ambulanza fejn tim mediku tal-ewwel għajnuna lil dawk kollha involuti f'dan l-inċident. Iżda sfortunatament minkejja l-isforzi kollha li saru, it-tfajla minn San Pawl il-Baħar kienet iċċertifikata mejta fil-post. Iż-żewġ persuni l-oħra ttieħdu l-isptar Mater Dei b'ambulanza għal kura fejn aktar tard ġew iċċertifikat li qed isofru minn ġrieħi gravi. Dwar dan l-inċident infettet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo filwaqt l-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Kienu bosta dawk li selmu l-memorja ta' Casey fosthom il-Kumitat Festa Marija Sultana tal-Martri ta' San Pawl il-Baħar fejn kiteb li tilef wieħed minn uliedu hekk kif Casey kienet membru attiv fil-Kumitat Żgħażagħ Ġawrin. Is-sewwieq li kien involut f'dan l-inċident huwa wkoll membru fil-Kumitat Żgħażagħ Ġawrin. Casey kienet student tal-ITS kif ukoll kienet membru tal-Kunsill tal-Istudenti fejn propju f'post fuq il-medja soċjali l-Istitut sellem il-memorja ta' Casey filwaqt li kiteb li tfajla ħallit impatt fuq il-ħajja ta' dawk kollha li kienu jafuha hekk kif kienet persuna b'qalb tad-deb li kienet tifhem u tsejn lil kulħadd. Ma naqsux ukoll numru kbir ta' kummenti mill-ħbieb ta' Casey fejn kollha ddeskrivew lil din it-tfajla bħala persuna b'qalb kbira u li dejjem kont tarabit bis-sima fuq wiċċha. Din mhix l-ewwel darba li kellna inċidenti serji minn mindu fetħet is-Central Link. Apparti minn hekk din it-tfajla li mietet il-ħadd kienet ir-raba' persuna f'temp ta' ġimagħtej li tilfet ħajjitha f'inċident ta' traffiku. Fl-14 ta' Mejju tilef ħajtu s-sewwieq tal-mutur Rupert Tabone u ftit tal-ġranet qabel żewġ Pakistani tilfu ħajjithom fl-inċident traġiku illi seħħ fil-Mosta.